A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem Is-Sibt it-Tajjeb. Nilqakom għall-Qudiesa tal-lum immexxija minn Monsinjur Joe Bajjada, il-President tal-Kapitlu tal-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu is-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu s-Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Jekk tal-ħtijiet inti tagħti każ mulej min jista' jżomm sħieh. Imma għandek hemm il-maħfra u Alla ta' Iżrael. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa Ħuti ejjew nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Int li nżilt mis-sema biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ħadd il-mewt tas-salib biex tagħti l-ħajja lilna Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li qomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' toħodna għand il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħen għallina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbuk mulej li l-grazzja tiegħek dejjem tqanqalna u tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu medija b'emejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis, lill-Abram jew lin-nisel tiegħu il-wegħda li jiritu d-dinja ma saritilhomx permezz tal-liġi, imma permezz tal-ġustizzja bil-fidi. Għalhekk il-wegħda hi marbuta mal-fidi biex tkun mogħtija bħala grazzja u hekk tibqa' sħiħa għal uliedu kollha. Mhux biss dawk li jgħixu bil-liġi, imma wkoll dawk li jgħixu bil-fidi ta' Abram, il-missier tagħna l-koll. Skont ma hemm miktub, jiena nagħmel minnek missier ta' kottra kbira ta' ġnus. Missierna quddiem Alla li fih u emmen, li jagħti l-ħajja lil mejtin u li jsejjaħ fl-eżistenza lil dawk li ma jeżistix. Meta ma kellu ebda tama, Abram it-tama u emmen, u hekk sar missier ta' kottra kbira ta' ġnus. Skont ma kien intqal lilu, hekk għad ikun in-nisel tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Jaħwe u Alla tagħna mal-art kollha il-ġustizzja tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' 1000 nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abram, fil-wegħda li ħalef lil Iżak.
Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Għax ftakar fil-kelma qaddisa tiegħu u f'Abram il-qaddej tiegħu u ħareġ bil-ferħ lill-poplu tiegħu bajjat ta' ferħ lill-mażulin tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. L-ispirtu tal-verità jixet għalija, jgħid il-mulej, u intom il-koll tixdu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ngħidilkom li kull min jistqar quddiem il-bnedmin li huwa miegħi, bin il-bniedem ukoll jistqar li huwa miegħu quddiem l-anġli ta' Alla. Iżda min jixħad lili quddiem il-bnedmin, jien nixħad lilu quddiem l-anġli ta' Alla. U kull min jgħid xi ħaġa kontra bin il-bniedem tinħafirlu. Iżda min jieqaf lill-Ispiritu Santu ma jinħafirlux. Meta jieħdukom quddiem is-sinagogi u l-kapijiet u s-setat, toqgħodux tħabblu raskom kif sejrin twieġbu jew x'sejrin tgħidu, għax l-Ispiritu Santu jgħallimkom dak il-ħin stess x'għandkom tgħidu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Fil-Vanġelu illi għadna kemm rajna, il-mulej Ġesu qiegħed isejħilna biex ma nistħux, ma niddejqux nagħtu xhieda pubblika li aħna miegħu, li aħna nemmnu fih u fil-messaġġ tiegħu, li nistqarruh quddiem il-bnedmin, li ngħidu u nuru li aħna miegħu. Qatt u lanqas illum ma kien faċli li tistqar pubblikament il-fidi tiegħek. Il-verità, is-sewwa, il-ġustizzja t'Alla, dan hi l-fidi tagħna. Hemm pressjoni kbira ġejja minn kullimkien biex naqflu il-fidi tagħna fil-Knisja, fil-privatezza tad-dar, fil-ħajja privata tagħna, biex naqtawha mill-ambjent pubbliku u nirriservawha fejn ma tagħti fastidju lil ħadd. Għax jgħidulna l-Knisja m'għandix tindaħal. M'għandix tindaħal fin-negozju, fil-business, fil-kummerċ, fil-politika. Bħalli kieku fl-oqsma kollha wieħed jista' jgħid li jrid, jagħmel li jrid, jgħaddi kollox. Mingħajr ħadd ma jxekklu lanqas Alla. Però dan imur kompletament kontra dak li qed jgħidilna Ġesu illum. U kontra dak li sa nisimgħu għada fil-Vanġelu, għatu lil Ċesri dak li hu ta' Ċesari u lil Alla dak li hu ta' Alla. X'imkien ieħor fil-Vanġelu mbagħad Ġesu jitlob minna biex il-fidi tagħna tkun dawl li jiddi fid-dlam. Dawl li jitqiegħed f'post fejn jista' jdawwal lil kulħadd. Li m'għandux jitgħatta. Ġesu kien jaf illi f'dinja bħal di tagħna ma kienx ser ikun faċli għad-dixxipli tiegħu li jagħtu xhieda pubblika għalih. Li kien ser ikun hemm min jgħaddihom biżmien, min jirridikolhom, min iżebblahom, u għar min iqum kontrihom u jgħaddihom mill-prova. U stess għamilna ċara li l-oppożizzjoni kienet sa tiġi saħansitra minn ta' ġewwa, minn fejn l-inqas li stajna nistennewha. F'sitwazzjonijiet bħal dawn, it-tentazzjoni tkun illi ninħbew, nagħlqu ħalqna, noqogħdu gallerija.
Aħseb wara kemm sa nkunu lesti li noħorġu wonqna biex nissapportjaw lil min ikun qed jiġi akkużatu meddet minħabba s-sewwa, minħabba l-verità, minħabba l-ġustizzja. Kien għalhekk Ġesu li llum qiegħed jassikurana li ma kienx ser ħallina waħedna. Kien ser jibgħat l-Ispirtu Santu biex isostinina, biex idawwalna, biex jallimna kif għandna nitkellmu. Jista' jkun illi aħna ma nserħux biżżejjed fuq din l-għajnuna tal-Ispirtu Santu meta nħossuna taħt pressjoni u naħbu l-fidi tagħna. Imma l-mulej Alla joffrilna dan id-don tal-Ispirtu taħt forma ta' ħafna doni. Is-saħħa fejn hemm id-djufija, l-għaqal u l-erf fejn hemm il-konfużjoni tal-ħsieb, kuraġġ fejn hemm il-biża' li rridu hu li nkomplu nitolbu. Ejja Spiritu Mqaddes imla lil qalbi. Għatini l-kuraġġ biex inkun xhieda ta' Sidi il-Mulej f'ħajti u bħajti. U kelma qasira mbagħad dwar din is-sentenza li tista' tħawwadna li smajna. Kull min jgħid xi ħaġa kontra bin il-bniedem tinħafirlu, iżda min jieqaf lill-Ispirtu Santu ma jinħafirlux. Li tidneb kontra l-Ispirtu Santu jfisser li tiġħad il-verità. U allura li tiġħad lill-istess Ġesu Kristu li qalilna jienu il-verità. U meta tiġi taqta' lilek innifsek mill-verità, tkun qed tagħlaq il-bieb li jieħdok għand Ġesu. U b'hekk ma tħallix triq għar-rikonċiljazzjoni biex terġa' titħabbeb ma' Ġesu. U jekk qed tiġħad l-Ispirtu tal-verità, ma tkunx qed tħalli lil Alla jilħeqek. U per konsegwenza ma jistax jaħfirlek. Ħuti Eżiż, fi Kristu nemmnu il-wedid kollha. Ejjew f'ismu nitolbu lill-Alla l-Missier biex jagħtina l-Ispirtu tal-erf biex nifhmu dejjem iżjed il-misteru tal-fidwa tagħna. Ngħidu flimkien, ismana Missier f'isem ibnek il-Ażiż. Ismana Missier f'isem ibnek l-Ażiż. Biex il-Knisja u r-rieta tal-fidi u l-weda ta' Abraham tintelaq bil-fiduċja fl-Ispirtu Santu li jmexxija u jagħtiha dejjem il-ħajja nitolbu. Ismana Missier f'isem ibnek l-Ażiż. Biex il-bnedmin kollha jaslu għall-verità u jsiru familja waħda fid-diversità tal-kulturi u tal-esperjenzi nitolbu. Ismana Missier f'isem ibnek l-Ażiż. Biex dawk li minħabba fil-biża ma jistqarrux fil-beraħ il-fidi tagħhom jirċievu qawwa mill-Ispirtu Santu nitolbu. Ismana Missier f'isem ibnek l-Ażiż. Biex l-imħabba li tidher fil-qsim tal-ġid u fid-disponibilità tal-qadi tkun l-aqwa xhieda tal-fidi tal-komunità nisranija tagħna nitolbu. Ismana Missier f'isem ibnek l-Ażiż. U Alla Missier li bat fuqna l-Ispirtu tiegħek li qaddes u jagħti l-ħajja. Għamel li permezz tiegħu aħna naslu għall-milja tal-verità li hu ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qamulej it-talb l-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek bħala fideli tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna il-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Mister Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. B'fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qudussija. Qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Illi meta kien ser jingħata biex mir-raħibati ħal-ħobs ratlek il-ħajr, birku u qasmu taħ li dixxipli tiegħu qal, ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom sin. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, taħ li dixxipli tiegħu qal, ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Biċċa kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ttaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna lilna l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La daħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, jatina fit-tieba fil-ħiniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek iħallilkom islim, natikom islim tiegħi tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija jislimu laqda li inti trid fija,
int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Kun ismu glina se tqarbi nubju għal-ħajja d-danejja. Ħaruf ta' li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li neħħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna Mulej nitolbu il-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sehem min-natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku il-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Kif naslu fit-tmiem il-qudiesa ċċelebrata minn Monsinjur Joe Bajjada, infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha qed tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna eħlesenna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santismorina l-inti jomna li kisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwek kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Fl-ewwel misterju tal-fehm nikkonsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sidna Marija li kellha tkun Ommalna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għall-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għall-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għall-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għall-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għall-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għall-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għall-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għall-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għall-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għall-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwek kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tieni misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għall-mulejmija kimberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għall-mulejmija kimberk inti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik jisma t-talbtana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jafrinna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fertilek misterju nikkonsidraw meta sina Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijomna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li ktalli jeħtieġu l-ħiniena tiegħek. Fir-raba misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int, kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-iktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Fil-ħames u l-aħħar misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Giuseppe tilfu lil binhom Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lin-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Slima għalik Sultana, Om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima għalik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mmela avukata tagħna daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħniena, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu ilqa it-talb tagħna. Kristu ilqa t-talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om ta' Gnisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla tebba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġib. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdussija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull teba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb.
Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella fis-sema, Itlob għalina. sultana tar-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisa Alla Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem fis-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikel Arkanġlu. San Mikel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Erażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qdajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija, edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għaddi Giuseppi kun missiera lina l-kol, mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna il-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paolo Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna il-fidwa tiegħek. Inti li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal,
Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka il-kbir Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Uomo. Imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.